Fl-aħħar jiem dan l-istazzjon żvela kif il-Kap Ezekuttiv il-ġdid tal-AirMalta Peter Davies għadda kuntratti ta' xogħol lil żewġ iħbieb personali tiegħu. Għażel lil Ray Hart bħala l-persuna responsabbli mill-bidliet fil-management tal-AirMalta u lil Neil Anderson biex joħsib is-settur tar-riżorsi umani. Rapporti li qatt ma ġew miċħuda u issa qed jikkonfermhom il-Ministru Tonio Fenech. Il-kumpanija poġġiet il-Hart li huwa Chief Restructuring Officer, poġġiet għal xarej persuna li ħossib l-HR u hemm xi funzjonijiet oħrajn. Biex dawn huma kollha membri tal-istess kumpanija. Bejniethom Hart u Anderson għandhom il-kumpanija ta' konsulenza Catalyze ibbażata fl-Awstralja. Peter Davies huwa wieħed minn 7 persuni magħżula minnhom biex jgħaddi kummenti ta' tifħir dwar il-kumpanija tagħhom fuq is-sit elettroniku. Il-Ministru Fenech ikkonferma li l-għażla ta' Hart u Anderson għal dawn il-postijiet manigerjali saret mill-AirMalta, immexxija minn Peter Davies. L-AirMalta il-kumpanija reġgħet. Tonio Fenech diġà kien ikkwotat jgħid li ma hux lest jimpjega xi ċuċ Malti fil-kariga ta' Kap Ezekuttiv tal-AirMalta, tant li ħatar lil Peter Davies li minnaħa tiegħu dan imbagħad ħatar liż-żewġ ħbieb tiegħu. Il-propensità li l-Kummissjoni taċċetta dan il-pjan hu fuq kemm il-Gvern sa juri li għandu n-nies in place biex jattwawha. Inkella il-Kummissjoni tieħu l-pożizzjoni li dawn huma fairy tales. Kemm Hart u Anderson qed jitħallsu pakkett finanzjarju sostanzjali li l-Ministru Tonio Fenech u lanqas l-AirMalta ma jridu jgħidu kemm hu. Dan kollu qed jiġri meta fl-istess ħin il-ħaddiema tal-AirMalta għandhom qalbhom imtertqa għaliex l-istess Peter Davies qallhom li hemm deċiżjonijiet diffiċli x'jittieħdu.